Esperjenza mhux tas-soltu għal dawk kollha li se jżuru Kastilja f'Notte Bjanka nhar is-Sibt flaxija. Mis-sitta ta' flaxija l qudiem l-Uffiċċju tal-Prim Ministru, il-Kamra tal-Kabinett u s-Sala tal-Ambaxxaturi se jkunu miftuħa għal pubbliku. Din tal-aħħar se tilqa' fiha wirja imprezzabbli ta' muniti li ħarġu fi żmien il-Kavalleri ta' San Ġwan. Minħabba l-valur kbir tagħhom, dawn il-muniti normalment jinżammu magħluqin il-Bank Ċentrali u għalhekk hija ħaġa xejn komuni li dawn ikunu esposti għal pubbliku. Daw kollha li jżuru l-Berġa ta' Kastilja se jingħataw setta ritratti ta' Kastilja tul iż-żmien minn meta nbniet l-ewwel darba sa meta tlesta r-restawr u kif ukoll ktieb bla ħlas b'tarif dwar l-identità Maltija. Il-pubbliku se jingħataw wkoll l-opportunità li jgħaddi minn passaġġi moħbija fil-Berġa li waslu saħansitra fil-Berġa tal-Italja. Sit ieħor li se jkun miftuħ għal pubbliku esklusivament għan Notte Bjanka huwa x-shelter li jinsab fil-Berġa ta' Bavarja. Dan ix-shelter li kien jintuża fit-tieni Gwerra Dinjija se jkun armat għall-okkażjoni sabiex il-pubbliku jidħol iktar fl-atmosfera. Kmamar ikunu armati manekkini imlibsin il-ħwejjeġ ta' vera ta' dak iż-żmien. Li daħħalna fihom daħħalna tfal ukoll id-darba għax is-sena l-oħra ma kenniex tfal fil-dan, għamajjar differenti sound ta' dik il-ħaġa tal-gwerra, sireni u affarijiet hekk li ma kenniex is-sena. Is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon spjega li x-shelter li jinsab fil-bini magħruf aħjar bħala Lands Department se jkun imżejjen ukoll. U atmosfera sabiħ ħafna, bsew barra dik li qalbi tħasew ovvjament l-attrazzjoni prinċipali għax-shelter u jiena nagħmel appell illum differenti ħafna minn tas-soltu biex in-nies jiġu jgawdu ftit mill-kultura.